Wara pressjoni li saret mill-Partit Nazzjonalista fejn talab lill-Awditur Ġenerali sabiex jinvestiga s-sensiela ta' direct orders li ngħataw għat-tindif San Vincenz lill-istess kuntrattur, issa ġie sospiż dan it-tender, dan kien żvelat mill-ġurnal Times of Malta. Il-Partit Nazzjonalista ilu żmien jgħid li d-direct orders għat-tindif San Vincenz ma sarux fl-aħjar interess tal-poplu u lanqas ma saru fl-aħjar interess tan-negozji l-oħra. Dan għaliex ma kienx hemm proċess tat-tender għaliex il-kumpanija li kellha toffri s-servizz tat-tindif b'mod temporanju għal ftit xhur spiċċat biex ngħatat 9 miljun fi 3 snin. L-Uffiċċju tal-Unjoni Ewropea li investiga rapporti ta' frodi magħruf aħjar bħala l-Olaf ukoll kien irċieva sensiela ta' talbiet sabiex jinvestiga dak li kien għaddej fir-residenza San Vincenz de Paul. Minkejja li f'dan il-każ il-flus moddija lil din il-kumpanija huma flus tal-poplu Malti Wawċi, l-allegazzjonijiet jindikaw li l-kuntratti ngħataw bi ksur tar-regoli tal-procurement tal-Unjoni Ewropea li Malta hija obbligata li segwi. Din l-irtirata mhix l-ewwel waħda min-naħa tal-Gvern. Dan il-każ jasal ftit jiem biss wara li l-Prim Ministru Joseph Muscat u l-Ministru Konrad Mizzi ċedew għal pressjoni tal-Oppożizzjoni mmexxija minn Adrian Delija u rtiraw l-avviż tat trasferiment tal-art lill-Grupp Korinthja.